L-editorjal ta' Times of Malta ta' tnejn ħareġ kritika lill gvern li laqqas bi kbir milli jieħu azzjoni u jipproteġi lill ġurnalisti f'pajjiżna u dan wassal biex kellu jkun il-Parlament Ewropew li jaġixxi u jfassal abbozz ta' liġi sabiex il-ġurnalisti kollha madwar l-Ewropa jkunu protetti. Liġi li qed tissejjaħ Daphne's Law. Daphne Caruana Galizia kienet ġiet assassinata fis-16 ta' Ottubru tal-2017 permezz ta' karozza bomba wara li kienet qed tiżvela każijiet ta' korruzzjoni fost l-ogħla persuni fil-gvern. Fi żmien li kienet għadha ħajja Caruana Galizia kienet titaffaċċja mal-40 każ il-qorti dwar artikli li kienet ippubblikat fix-xhur ta' qabel. L-editorjal ġibet l-attenzjoni għal kontradizzjoni bejn il-gvern ta' Roberta Bela u l-membri laburisti stess li jirrappreżentaw lil pajjiżna fil-Parlament Ewropew. Dan kif il-gvern qatt ma wera interess biex din il-liġi tidħol f'pajjiżna tant li għaddew 6 snin u għadu maħa ebda azzjoni biex il-ġurnalisti jiġu protetti bil-liġi. Minnaħa l-oħra l-Parlament Ewropew ilu għal dawn l-aħħar xhur jaħdem favur l-introduzzjoni ta' din il-liġi. L-ekkim sejħa Daphne's Law. Il-Partit Nazzjonalista fl-Oppożizzjoni kien ressaq fil-Parlament lura fl-2018 proposta ta' tibdil fil-liġi sabiex tipproteġi lill-ġurnalisti quddiem il-kawżi tal-islep. Affaċċjati minn dan il-membri parlamentari laburisti għażlu li jvutaw kontrija mingħajr ebda raġuni valida. Xi ħaġa li marret kontra dak li għamel il-grupp tas-Soċjalisti fil-Parlament Ewropew meta vvota favur id-Daphne's Law. Kien hawnhekk fejn l-editorjal appella biex il-Gvern Laburista minnu fih imur lura mid-deċiżjonijiet tiegħu u jaġixxi favur il-ġurnalisti f'pajjiżna.